qabdu ritmu tajjeb ix-xogħlijiet ta' afforestazzjoni fi spazju li sa ftit ilu kien tħalla abbandonat bis-swit il-Freeport f'Benajsa. Fi żjara fuq is-sit mill-Ministru għall-Ambjent Jose Herrera, id-direttur Ġenerali ta' Ambjent Malta Herman Galea spjega li sa issa diġà tħawlu 1000 minn 9000 siġra indiġena fuq medda ta' 40,000 tomna ta' art. L-ewwel fażi ta' xogħlijiet ħankunu qed innaħawlu madwar 9,000 siġra indiġena li jibdu ħarrub, ċipress, sprinjol u anke qed nagħmlu siġar tal-frott bħalma huwa anke nasbida biex jien anke fil-ġismu tal-asafar u fil-progressjoni tal-asafar. Din il-fażi hija mistennija li tkun lesta lejn l-aħħar ta' din is-sena bidu tas-sena d-dieħla. Is-Sur Galea stqar li tul ix-xogħlijiet inqelet l-isfida li ma kienx hemm biżżejjed ħamrija minħabba li din tnaqret u nġarret fuq medda ta' snin. Spjega li għal dan il-għan Ambjent Malta investit mal-250,000 € biex tinġib ħamrija sabiex is-siġar ikunu jistgħu jikbru b'mod komdu. Qal ukoll li x-xogħlijiet se jieħdu pawża għax-xhur tas-sajf biex jiġi evitat li s-siġar imutu ftit wara li jitħawlu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Herrera fisser kif din l-art li ddeskrivija bħala Buskett żgħir qed tingħata lura lin-nies minflok ingħatat lil port ħieles sabiex ikabbar l-operat tiegħu. Dan biex iservi bħala żona bejn ir-residenti u l-port ħieles. Iż-żona kollha kienet se tkun l-estensjoni tal-Freeport. Naturalment ma tantx ħadu gost nistabir sabbuċa u inqasien. Però rnexxieli nkonvinċi l-kabinet illi u meħtieġ illi jsir dan il-proġett hawnhekk għax inkella din iż-żona, din ir-rokna ta' Malta konna se nirvinawha. Il-proġett huwa maħsub li jarab kollox mal-20,000 siġra indiġena jitħawlu f'dan is-sit, dan fuq spazju ta' iktar minn 90,000 tomna ta' art b'investiment totali ta' kważi €900,000. B'dan il-proġett qiegħed jgħin biex jiżdiedu l-ispazji miftuħa għal familji u tfal filwaqt li jitħawlu iktar siġar madwar il-Gżejjer Maltin, dan filwaqt li jitkompla l-impenn tal-Gvern li jiġġieled it-tibdil fil-klima. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.